tipo mhux saru just immur ta' darba f'ġimgħa hemmhekk u nilt magħhom u mbaddaqshekk. Le, ħaġa kontinwa li tmur tkellimhom chat, toħroġ magħhom kif qal Mawro wkoll, like ir-relazzjoni tkabbar magħhom. Tipo mhux just fiż-żagg biss, tibqa' għal dejjem miegħek. Iżwa extended family. Ħbiberija li kieku ma kienx azzjoni kattolika ma konx titaqam ma' ċertu persuni li għandhom valuri kbar. Valuri kbar meta ngħidu valuri kbar ma jfissirx li aħna kull wieħed kull waħda minna m'għandniex ix-shortcomings tagħna, m'għandniex in-nuqqasijiet tagħna. Imma tfisser li aħna persuni umani bil-kwalitajiet sbieħ tagħna u bid-difetti tagħna, imma kollha nistgħu nagħmlu dik il-mixja l qudiem fil-ħajja. U dik hija ħbiberija li tapprezza. Il-membri u l-ħbiberija li għamilt fiż-żak hekk nistħajlhom bħala bieb. Bieb li fetħuli ħafna hekk aktar esperjenzi, bis-saħħa tagħhom esperjenzi għajt ħafna aktar avvenimenti differenti. U bieb ukoll li jgħinuk tikber. Jgħinuk tikber għax jiġu jishom it-tieni familja tiegħek, allura tikber fil-formazzjoni tiegħek u wkoll hekk hemm hu sabiħ li nħossu hekk das-sens ta' familja li tħoss hekk a place where you belong. Li hekk qawilek qalbek biex tibqa' taħdem. Tibqa' taħdem hekk u tħeġġeġ aktar nies biex jaħdmu miegħek.